żgur illi kull direttur, kull attur, kull persuna li taħdem fid-dinja tal-films, żgur ħsiebha li xi darba terbaħ Oscar. Aktar kmieni tlieta ħarġu nomini finali għall-Oscars ta' din is-sena u jidher li l-ġlieda għall-unur tal-aqwa film hija bejn il-films Green Book u Roma, b'dan tal-aħħar jikser ir-rekord għall-ewwel film ta' Netflix li qatt kien innominat għall-aqwa film. Il-film Bohemian Rhapsody rnexxielu jikseb nominazzjoni f'5 kategoriji, fosthom l-aqwa film tas-sena. Iżda il-kritiku tal-films Mario Azzopardi qal li din is-sena ftit li xejn kien hemm sorpriżi fin-nominazzjonijiet finali. Fosthom żewġ films black and white li jinsabu nominati għall-aqwa ċinematografija. Aktar kellna kurżitajiet ikkonfermati għax kienu ilhom jgħidu illi pereżempju Black Panther se jiġi nominat. Dak ifisser l-ewwel darba li għandna film ta' supereroj illi ġie nominat għall-aħjar film. Kien ilhom jgħidu li huwa diffiċli ħafna li dis-sena jkollna diretturi nisa li jiġu nominati. Fil-fatt hekk ġara. Ġifieri iktar kien hemm. Interessanti li pereżempju fil-kategorija għall-aħjar ċinematografija għandna tnejn li huma black and white, li huma Roma kif ukoll Cold War. Azzopardi spjega illi l-mixja għall-Oscars diġà tbassar ftit jew wisq se jkunu r-riżultati. Dan għaliex bosta unions tal-produtturi, kritiċi, atturi u diretturi ikollhom is-sensiela ta' premji għal films li jkunu ħarġu għas-sena ta' qabel. Din is-sena il-Union tal-Produtturi għażlet il-film Green Book li skont Azzopardi huwa fit-tellieqa mal-film Roma għall-aqwa film tas-sena. Il-voti tagħhom, riżultati ta' ċerimonji oħra bħal Golden Globes u anke l-mod kif il-famuża Akkademja se tipprova tilħaq lill-votanti huma kollha manuvri li jistgħu jiddeterminaw ir-riżultat tal-Oscars. Ma neskludix ukoll ir-reklami enormi illi bħalissa hemm għaddejjin fl-aktar ġurnali influenti fil-qasam tad-dinja tal-films, il-Variety u l-Hollywood Reporter, fejn il-ħin kollu jidru reklami biex tivvota għal din il-persuna u tivvota għal dan il-film. Anke l-kumpaniji stess jibdew jagħmlu shortlisting fuq min jridu jikkonċentraw. Ġifieri, meta tara x-xenarju kollu kważi kondizzjonawk għal min għandek tivvota. Bosta segwaċi ta' dawn it-tip ta' ċerimonji u saħansitra anke l-medja jiffukaw ħafna fuq id-dera li ma' diżinjatur libbes lil dik l-attriċi u min għamel l-irtokta minn mexxa s-serata. Allura illum il-ġurnata l-Oscars saru biss fuq l-ilbies u l-valur oriġinali tagħhom spiċċa? Nemmen illi għadu l-iktar unur infittex, bla dubju. Ġifieri kulħadd ħsiebu illi jmur eventwalment għal din l-imbirka ċerimonja tal-Oscars. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.